So this is how a packet of cigarettes in the EU will look like in 3 or 4 years from now if this directive is approved by Parliament or by the Council of Ministers. Din hija d-dikjarazzjoni tal-Kummissarju Tonio Borg f'konferenza tal-aħbarijiet wara li llum ippreżenta d-direttiva tat-tabak lil kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej fih dan il-Kummissjoni Ewropea. Tonio Borg qal li din id-direttiva tipprojbixxi tabak bit-toma u timponi wkoll fuq il-pakketti ta' sigaretti għandu jkun hemm stampi kbar li juru riski għas-saħħa bit-tipip. Qed ikun suġġerit li 75% tal-pakkett irid jittieħed minn dawn l-istampi. Id-direttiva tagħmel ukoll proposti biex ikunu regolati s-sigaretti elettroniċi fil-waqt li tħalli proibizzjoni fuq l-isnus xi ħaġa li waslet ta' riżenja tal-Kummissarju John Dalli minħabba allegazzjonijiet ta' flus u tixħim. Sakemm tidħol fis-seħħ id-direttiva tiġi approvata mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea fosthom il-Parlament Ewropew u l-Kunsill Ewropew. Kull pajjiż imbagħad jingħata żmien limitat sakemm jimplementa u jdaħħal fis-seħħ din id-direttiva. Tonio Borg qal li t-tabak joqtol nofs dawk li jużawh u jsir vizzju u qal li 70% ta' dawk li jpejpu jibdew jagħmlu dan fl-età ta' anqas minn 18-il sena. Minħabba fek Tonio Borg qal li rridu nagħmlu t-tipjib anqas attrajenti.